filodum għall-inqum fix-xemx jiddil-ġmiel ta' wiċċek inti s-sebbaħ il-ħolqien jissalmulek l-art u s-sema kull filgħodu bloħ l-alsin. Ja mulejja niżikħaj għaliex int tal-ħajja s-sid fik is-seta fik il-ħnina int fawwara ta' kull ġid. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, ammen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżisħuti nixtieqilkom l-għodwa tajba. Illum, it-3 ta' Lulju, il-Knisja tagħmel il-festa tal-Apostlu San Tumas. San Tumas li aħna nafuh l-iktar għax m'emminx u xekk. M'emminx meta der Ġesu l-ewwel darba lill-Apostli dakinhar nhar l-Għid u ma kienx magħhom u x'kien ġie mbagħad qalulu rajna l-mulej ma rridx jemmen. Għallhom jekk ma nqiegħed sebej fuq il-marka tal-imsiemer widi fuq ġenbu, jiena ma nemminx. U l-ħadd ta' wara jkun magħhom u jidrilhom Ġesu mill-ġdejt. Tumas jgħidlu, n-ewwel sebek il-hawn qiegħda fuq il-feriti tal-pjagi. Ġib idek qiegħda fuq ġenbi, la tkunx bniedem bla fidi iżda emmen. U Tumas jgħid dik it-talba tant sabiħa, mulej tiegħi u Alla tiegħi. Hekk dik it-talba li nħeġġu kulħadd jgħidha waqt l-elevazzjoni, wara l-kliem tal-konsagrazzjoni, x'nista' xorrot jalli il-fuq l-ossja konsagrata u l-imbejt ikkonsagrat. Eżisħuti x'in narawh fl-arti f'xi statwa jew inkella forsi f'xi pittura l-Tumas iġibuh bl-iskorra fidu. L-iskorra hija dik l-għodda tal-bini li jużaw il-bennejja għaliex. Tumas patta bisħieħ għan-nuqqas ta' fidi tiegħu ta' wara li rċieva l-Ispiritu Santu nhar il-50 mar jippretka. U t-tradizzjoni tgħidilna li spiċċa l-Indja mhix ċajta daqshekk il-bogħod. U ġibuh bl-iskorra ġrajja li maħniex ċerti hix vera jew le, imma żgur li fija tagħlima sabiħa. Għax jingħad li meta kien l-Indja kien hemm re u dan raħ jippretka ġej mill-punent, skużawni, u impressjonaħ u kien sejjer fuq vjaġġ kbir dan ir-re. Għallu tajjeb, għallu ma nasa nħalli f'idejk biċċa xogħol kbira. Inti bniedem intelligenti, nixtieqek tibnini palazz sabiħ u taħ somma kbira ta' flus u telaq. Bit-tama rixħan jiġi lura dan Tumas ikun bnielu l-palazz. Imma Tumas ta' bniedem talla li kien uża l-flus biex jagħmel ħafna karità. X'inġi lura ir-re rid joqtlu daqskemm ir-rabja. X'in sar jaf x'għamilu, però Tumas ħal opportunità biex beda jfehmu. Beda jgħidu jien ma bnejtlekx palazz did-dinja. Il-palazz bnejtulek fejn tista' tgawdi ħal dejjem u mhux għal ftit snin biss fis-sema. U jingħad li wara li fehmu u ikkonvertih. U għalhekk il-Tumas iġbuh fl-istatwi u fil-pitturi bl-iskorra fidu minħabba din il-ġrajja ħelwa ġrajja tant sabiħa. Nitolbu għalhekk eżisħuti bl-interċessjoni ta' dan l-appostu tal-mulej li wasal sa ċarċar demmu għalhekk inqazzu bl-aħmar u xekk. ċarċar demmu għall-mulej. Ejjew għalhekk nitolbu bil-qalb lill-mulej biex ibierek il-Knisja tiegħu b'ħafna rajja, b'ħafna apostli li hekk mimlijin bil-ħeġġa biż-żeru b'imħabba vera lejn l-oħrajn jiddedikaw ħajjithom għax-xandir tal-kelma kif għamlu l-apostli għall-amministrazzjoni tas-sagramenti u biex ikunu rajja tal-komunità tiegħu f'isem il-mulej, ir-rajji tajjeb tagħna. Nitħejjew kif jixraq għal din l-Ewkaristija billi b'umiltà nitolbu maħfra lill-mulej għal ħtijietna.
mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-nubietna u wassanna għal ħajja ta' dejjem. U peress l-lum hija festa, infaħħru l-Alla għal dak kollu l-għamel mal-Knisja tiegħu u magħna permezz ta' San Tumas billi ngħidu glorja l-Alla filgħoli ta' smewiet u paċi fl-art lil bnedmejn ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek, mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Ben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattalb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina, għaliex int waħdek qaddejs, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli, Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għar-Ruħħuna Leli Elis. Nitolbu. Għatina Alla li tista' kollox li nifirħu bil-festa tal-Apostlu San Tumas u li bil-għajnuna tat-talb tiegħu nissaħħu dejjem iżjed fil-fidi biex ikollna l-ħajja fl-isem ta' dak li hu għarfu b'mulej, ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-littra ta' San Pawlu Apostlu lill-Efesin. Ħuti, għalhekk ma għandkomx aktar barranin u frustieri, imma intom ċittadini flimkien mal-qaddisejn u n-nies tad-dar ta' Alla, mibnija l-koll fuq is-sisien tal-Apostli u tal-Profeti, fejn Kristu hu il-ġebla tax-xewka. Fih il-bini kollu jintrabat sewwa, jitla f'tempju qaddis fil-mulej. Fih intom ukoll fl-Ispirtu timbnew flimkien f'dar fejn jammar Alla. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Morru fid-dinja kollha xandru il-bxara tajba. Morru fid-dinja kollha xandru l-bxara tajba. Faħru l-mulej ġnus kollha, sebħuh popli kollha. Flimkien morru fid-dinja kollha xandru l-bxara tajba. Għax kbira hija t-tieba tiegħu magħna, il-fedeltà tal-mulej tibqa' l dejjem. Morru fid-dinja kollha xandru l-bxara tajba. Kjoġobkom nqmu bil-wieqfa l-Evanġelju. Alleluja, alleluja, Alleluja. Emmint Tumas għax rajtni jgħid il-mulej ħen jindawk li ma rawx u emnu. Alleluja, alleluja, alleluja. Naddaf l-mulej fomnu qalbi biex nara fin xandar sewu kif jixraq l-Evanġeljum għad-destijek. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġeljum Mqaddes skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Tumas, wieħed mit-tnax jgħidulu t-tewmej, ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. Għalhekk id-dixxipli l-oħra qalulu rajna l-mulej. Iżdu qalilhom jekk ma narax f'idejh il-marka tal-imsiemer u man qiegħed sebej fuq il-marka tal-imsiemer wiedi fuq ġenbu, jien ma nemmenx. 8 ijiem wara, id-dixxipli reġgħu kienu ġewwa u Tumas magħhom. Il-bibien kienu magħluqa, imma Ġesu daħal, għad f'nofshom u qalilhom: Isliem għalikom.
Imbagħad qal lil Tumas: ġib sebek hawn wara jdejja u ressa idek u qiegħda fuq ġenbi. Tkunx bniedem bla fidi, iżda emmen. Wieġeb Tumas u qallu: mulej tiegħi u Alla tiegħi. Qallu Ġesu: emmien ta' xrajtni, ħenjin dawk li ma rawx u emnu. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Eżis ħuti x'in nidħlu fil-knejjes sbieħ tagħna naraw ħafna opri ta' arti sbieħ. Xi ħud forsi iqisuhom bħala rikkezza. Jista' jkun li fi żmienna sfortunatament minħabba l-fatt li mhux dejjem għadna nifhmu il-messaġġ li twassal l-arti u forsi anke l-istess arti mhux dejjem tkun faċli biex wieħed jifhimha. Eżis ħuti tlifna xi ħaġa li kienet għażiża wisq għal missirietna. Ħafna snin ilu meta nbinew il-knejjes tagħna fejn ħafna min-nies kienu nies illetterati. L-arti kienet mod kif wieħed ixandar il-kelma tal-Alla ta'. L-arti kienet mod kif wieħed jgħallem. L-arti kienet mod kif il-bniedem illetterat jasallu l-messaġġ tas-salvazzjoni. U għalhekk il-Knisja sa minn żminijiet antiki ħafna tat ħafna importanza tarti. Illum l-arti tiswa ħafna flus, dak iż-żmien ma kienx hekk. Dak iż-żmien l-artisti ħafna minnhom kienu jiddependu mill-Knisja biex jgħixu, ma kienux imħallsin tajjeb wies anqas. U allura hija ħasra li l-bniedem tal-lum kultant jiskandalizza ruħu għax il-Knisja mimlija rikkezzi. Però dan jagħmlu, jiddispjaċini ngħid, frott ċerta injoranza fejn tidħol anke l-istorja tal-bniedem. U x'hekk, fejn tidħol l-istorja anke tal-Knisja. Għax il-Knisja dan ma għamlitux għax sinjura, dan għamlitu bħala parti mill-missjoni tagħha li twassal l-istorja tas-salvazzjoni u biex twassal il-messaġġ nisrani. U peress il-Knisja dan għamlitu sa minn mijiet, anke iktar minn 1000 sena ilu, sew, allura l-Knisja saret depożitu ta' ħafna opri artistiċi li llum jiswa ħafna flus, vera. Però eżis ħuti naħseb li il-bżonn li għandu għalli nerġgħu nibdew nifhmuha din l-arti. Għax hija mod qawwi immensament eżis ħuti kif jasal il-messaġġ nisrani. Jiena nkun hawnhekk tapinu xi drabi u nkun hawn turisti li ma jemmnu b'xejn biċċet minnhom u jistaqsuni u ngħidilhom u jibqgħu bħalqhom miftuħ. Forsi qatt ma jinteressaw ruħhom fl-affarijiet reliġjużi ħlief x'an jaraw l-arti. U allura vera l-arti kieku nifhmuha u nwasslu l-messaġġ tagħha ngħinu biex jasal il-messaġġ nisrani. Dan kollu x'għandu x'jaqsam ma' San Tumas, għandu x'jaqsam ħafna. Fil-knejjes tagħna eżis ħuti naraw is-slalib tal-konsagrazzjoni. Mela meta tinbena knisja ftit wara, isiru dawn is-slalib ġeneralment fuq il-kolonni tal-knisja u jiġi l-isqof. Jikkonsagra l-knisja u jitla fil-oli ġeneralment fejn ikunu dawn slalib u jidlikom biż-żejt tal-griżma. U x'ifisser dak kollu? Ifisser li dal-post huwa unikament iddedikat għal qima tal-Alla. Dan il-post huwa riservat għal Alla u għal poplu tiegħu fejn Alla u l-poplu tiegħu jiltaqgħu flimkien. Eżis ħuti, mhix ċajta. Huwa messaġġ sabiħ qawwi ħafna. U għaliex 12 salib imwaħħlejn mal-kolonni tal-Knisja? Għaliex dak is-salib jirrappreżentaw it-12 l-Apostlu. U rridu jgħidulna li kif il-binja tal-ġebel li hija l-Knisja ngħidula Knisja aħna t-tempju il-post fejn tiltaqa' l-Knisja għax il-Knisja mhijiex dik tal-ġebel imma l-Knisja hija aħna eżis ħuti. Irridu jgħidulna li kif il-binja it-tempju tistrieħ fuq il-pilastri tagħha ma jkollix pilastri sodi ma żommx hekk il-fidi tagħna eżis ħuti tistrieħ fuq ix-xhieda tal-Apostli. U mhux ta' b'xejn u hekk ta'. Ara kemm għandna qaddisejn, il-post li għandhom l-Apostli mod speċjali it-12 apostlu flimkien ma' Pawlu huwa post uniku. Għaliex? Fil-fidi tagħna post uniku.
Għaliex l-apostli jeżisħuti eħxu ma Ġesu fil-ħajja pubblika tiegħu saru jafuh. Rawh ibati u jmut fuq is-salib u ħarbu twerru eċetera eċetera. Rawh mejjed ġol qabar u rawh reġa' ħajji wara l-qawmin tiegħu. U ltaqgħu miegħu għal 40 jum sħaħ u rawh tiela s-sema u rċevew l-Ispiritu Santu. Allura l-aqwa xhieda tal-qawmin ta' Ġesu jeżisħuti huma l-apostli u fost l-apostli Tumas għandu post speċjali ta' smajnih il-Vanġelu tal-lum, ejja l-hawn għallu. Poġġej idejk fuq il-pjagi tiegħi, fuq il-kostat. Ejsti ma tkunx bniedem bla fidi iżda hemmen u Tumas hekk umli u fl-istess ħin qawwi fil-fidi tiegħu jgħidlu mulej tiegħi u Alla tiegħi, Jeżis Ħdej. Kemm għandha tqawwina fil-fidi tagħna din l-istqarrija ta' Tumas. Aħna m'għandniex naħsbu l-apposti kienu xi bċieċenta li jibelgħu kollox, sabuha diffiċli biex jemmnu ta' Jeżis Ħdej. L-Evanġelji jgħidulna l-ewwel der lin-nisa Ġesu. X'in ġew jgħidulhom m'hemmnuhomx. Anke x'ammarru sabu l-qabar vojt ma jemmnux. Kemm setgħu jemmnu x'ħen der lilhom. U derilhom għalkemm il-darba. U jgħidulhom missuni, araw kif jien m'iniex ghost, m'iniex ħares. Jien m'iniex spiritu biss, jiena tad-demm u l-laħam bħalkom, imma ġisem glorjuż issa. Hekk qalilhom Ġesu Jeżis Ħdej. U din hija l-fidi tagħna, il-fidi fil-qawmin ta' Ġesu li tistrieħ fuq ix-xhieda tal-apostli. U lek ejjew Jeżis Ħdej illum hekk inħeġġeġkom biex dik it-talba hekk x'in ikun hemm jingħadu l-kelmiet tal-konsagrazzjoni mis-saċerdot li jgħidu mis-saċerdot biss. U mbagħad jolli l-ostja ngħiduha mulej tiegħi u Alla tiegħi, mulej tiegħi u Alla tiegħi, mulej tiegħi u Alla tiegħi, mhux ngħiduha biss. Ma naqdu ma' Tumas fl-istqarrija tal-fidi tagħna f'Ġesu l-xoxt. Għax Ġesu fl-Ewkaristija u Ġesu mqajjem mill-mewt Jeżis Ħdej. Imbagħad hemm min ikomplija fil-konsagrazzjoni tal-ħobs jgħid il-ġisem imqaddes ta' Ġesu. Jiena nemmen u nadurak u d-demm imqaddes ta' Sidna Ġesu Kristu mċarċar għalija fuq is-salib. Jiena nemmen u nadurak. Ejjew Jeżis Ħdej nitolbu l-mulej jisaħħaħna fil-fidi. Dik il-fidi li Tumas tqarra mhux bi kliemu biss. B'ħajtu milli ddedika l-kumplament ta' ħajtu jxandar l-Evanġelju u b'mewtu billi ħal martirju għal Ġesu. Mela għex ħajja tixbaħ il ta' Ġesu u miet mewta tixbaħ il ta' Ġesu. Nitolbu l-mulej jisaħħaħna fil-fidi biex nkunu lesti li nagħmlu sagrifiċċji żgħar jitlob lilna l-mulej mhux tinċarċru demna. Is-sagrifiċċji żgħar biex nkunu ta' bilħaq insara veri. Alla juri ruħu lil min ifittxu biex xewqa li narfu l-misteru ta' Kristu ħankunu lesti nilqgħu l-għana bla qies tas-salvazzjoni nitolbu ngħidu kattar mulej il-fidi tagħna fejk flimkien. Meta naraw il-Knisja midimba u mhux tant qaddisa daqskemm nixtiequha nitolbu kattar mulej il-fidi tagħna fejk. Meta mmissu l-pjagi tal-umanità kawża tal-vizzju u l-egoizmu nitolbu kattar mulej il-fidi tagħna fejk. Meta naraw kim sallab nkunu nixtiequ nikkontemplawk fil-glorja nitolbu kattar mulej il-fidi tagħna fejk. Meta naħsbu li l-proġetti tagħna huma aħjar mir-rida tiegħek nitolbu kattar mulej il-fidi tagħna fejk. Ħankomplu nitolbu minn qalbna l-ħafna anzjani, morda, persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli ħafna minnhom jingħaqdu magħna għal din qudiesa permezz tal-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali. Nitolbu għal dawk li jitolbuna, nitolbu għalihom dawk li jeħtieġu t-talb tagħna. Ma ninsew qatt li l-ħutna li jkunu għaddejjin minn xi mument tiebes fil-ħajja, xi mument mudlam, li l-ħutna qegħdin ibatu minn depressjoni jew mart mentali. Ekku nitolbu Jeżis Ħdej għal paċi fid-dinja u għal Papa li qed jaħdem u jagħmel ħiltu kollha biex tinstab il-paċi fid-dinja. Ħanieqfu ftit mumenti fiskiet u lil mulej nofrulu t-talba personali tagħna.
U Alla missier, inti tafu tader in-natura dajfa tagħna l-bnedmejn. Aħna u nistennew il-fidwa sħiħa jidħol għalina bit-talb tiegħu ibnek Ġesu Kristu siedna li bih li bil-pjagi tiegħu aħna l-koll infiequ u li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan il-mawdejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin noffrulek frott tad-djelja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna qum li wdiedma quddiemek u għamil li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li se jqegħdin noffrulek. Naddafni mulej minn u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Se noffrulek mulej is-sagrifiċċju ta' tifħejr fġieħ ix-xhieda tal-fide fi Kristu mogħtija mill-Apostlu San Tumas fiċ-ċokontana nitolbuk biex aħna u naqdu dmirna lejk kif jixraq tibqa' tħares fina id-doni tiegħek bi Kristu siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew. Mulej missier għaddejs. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Int ir-raj ta' dejjem. Ma tħallix waħedha l-Knisja tiegħek, imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha u tħarisha permezz tal-Apostli biex ikomplu jireġuha dawk stess li inti qed fuqha bħala rajja fisem ibnek. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Għaddejs tas-sewwint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobż radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra tad-dnubijiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidej
inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulejn fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljun 14, mal-Isqof tagħna Antwan, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għar-ruħħuna Leli Jelis. Ftakar fil-mejtejn kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, ma' San Tumas, l-Appostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u riedna nagħmlu Ġesu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi salmatek, ikun li trid kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna, bħal ma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u l-għaqda li jint trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li ser nitqarnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj il-mewt tiegħek jifrid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-demm għad-dejs tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidejl lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħenjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. Ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem Amen. Demm ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem Amen.
Ngħidulu grazzi bil-qalb lil mulej għal din l-Ewkaristija eżisħut inqumu billi bieqfa. Ngħidu bil-qalb ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsinni, passjoni ta' Kristu sabbarni, o Ġesu ħanejn ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallini qatt ninferet minnek, mill-għadu ħażejn ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġewwa ħdanek il-qani, biex mal-anġlu il-qaddis intijek infaħrek għal dejjem ta' dejjem, ammen, nitolbu. U Alla, f'dan is-sagrament imqaddes, aħna nirċievu tassew il-ġisem ta' ibnek il-waħdini, għatina li bl-emejl u l-ħajja tagħna aħna nkunu xhieda ta' Kristu bħalma bil-fidi tagħna flimkien mal-Apostlu San Tumas narfuh mulej u Alla tagħna li miegħek jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Ħanejdu bil-qalb tliet Ave Marijiet f'ġieħ it-tliet ijiem lill-ġisem tal-um tagħna Marija dan fil-qabar u nofruhom biex Omna Marija tħarisna, tħares il-pajjiżna fil-fidi li għaddewna l-Apostlu missierna Pawlu. Stima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Stima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħallif d-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll.